Sadhom بدل بالليل نار ما رحتوش بخالي تقول بخالي السما قرارة دارك كان اللي ما تجاوب ما تسمعش جيتها صراحة يا منا اللي نبرتندوا لي احنا نسارة شو هذا تتخيل تدخل مع خالد تقول سندي لك كان متى نسمع للذي يتكلم فوق الريليجيون تاعهم هورني نسيبهم اللي يعرفوا يتكلموا فوق جاسوس اكثر منا لا يعرفوا يتكلموا فعلا اما ما شباب قالك تعرفش مش جاتي اللي ودورني داك ما تستاش تجدو فريد انت قد سمعتو يسبيغا انت باحت كيف فوق فوق الصباح يعرف البيبيا اما البيبيا تاعهم مش البيبيا تاعنا بريزنتو واحدة من الرزيات تاعهم هي دي يدوا لك لي يلا اكبر من جاسوس كي كنت تشد منات ما توجيبش مش سوا اتيايد الله مش اكبر من جاسوس اما لا التعرف تستانت وانت تسمعه يتكلم ما تفتكرش متى كنت هذاك زايد اشتغلت ورا الترينيتا المسيل الابن والاسبيرتو سانتو داك اللي مش ثلاثه لا اما لا واحد القواي تاعنا اش حفنا من داك البوست اللي هما نصارى ما يعرفوش يعد ورا الريليجيون تاعهم يوم ورا اللي عملت الجريز ما قد ما مرت كثار الموزاو داك الحزين اللي عملت هو عاوني زباليا والجناتوري اش حفنا منه باش ما يدكش كلها يحسبوا هذه حاجه التفكير تاعهم عمل الجيزمه لها بروفيسور ما سوات ناتينات ما نستاش نعيد لقيت الحزين نعيد عليا اللوم لا اصل كده دوما بدنا فنيت وحدي الليلة عندك اللقاء سالف ايوه في 7:30 pero قبل حمولوا صار هاوزنج اسيت حسسنا ما سألناش الهم أرى كيف تلقاوكم مني السالف طيب مش واحد اللي يستأسوا اعمل عز بس يفتح عليك وسيب لك التكات الصفراء باش احنا ترجعوا ما نهبطوش هو من يفتح عليك جوا يسوي لي يافق حفنا هنا نحسني كم الناس صرنا ممبري في دين القعدة شرتوا أفاريت إقدر صرت نفهمهم الجمعة الأخرى نشيل نكتب 8 جدا كلها ناس بوليتي وتاجرتوا edukazzjoni يا حاجة ودا بس تنكوتاني سالف شنو؟ تو الفيكتور تاعنا انت تاف دقسي من السيرة فايلة تيو كم مدفس في الكاريزماتيكي
Allora daqshekk għandha tinkwetak ngħid jien. U għax il-ġimgħa l-oħra konna jnaw Viktor qed naraw it-television. U qalli li Mr. Rivet xejn mhu kuntent b'din il-ħaġa. Isma' dak ma jistax indaħlilna kif ngħixu aħna da. Naqs kemm aħna nistgħu ndaħlu lilu. X'affarijiet daw, kulħadd għandu dritt tal-femtu, kulħadd jagħmel dak li jrid. Da kollu minnu salf, imma mur fehmu lilu. Għallek sewax qal Viktor. U mhux diġà għedlek, mhux kuntent li bintu tuħu wieħed li ommu missieru mdaħli f'din is-setta, għax hekk isejħilhaw. Issa Ivet issib joħol bħal Viktor tagħna, se noħraw jilħaq avukat, hekk nibqgħu. Tajt mhux hekk. Issa xi ma nsiblux il-aġent. Għax ma ċempillux tistaqsih. U tibżax hekk ħana weta naħseb idejja u nċempillu. Ħana żvik, tkellimt mal-mamma fuq dik il-festa li kellhom jagħmlulek. Biex ngħidlek sew inna ftit li tkellimna fuq hekk, ma insomma fuq kollox ma fedal sena oħra. Jiena mhux fuq hekk qed nikkonfondi. Mela fuq ix? Dwar missierek, u x'insejt x'qal fuq ommi u missieri? Le ma nsejtx, imma aħna m'għandniex naqsmu dwar din ħaġa, ma tifhimix hekk int bik. Ma x'iswa billi nifhimha hekk jiena, nifhimha hekk biss. Wis nibża li il-qudiem jiġilna xi ħaġa fuq hekk. U xi tridu jiġri, jiena llum għandi l-età tiegħi u ma ħanħalli lil ħadd jindaħalli lil min jieħu bħala żewġi. Ma nafx jien. Ma nafx kif tagħmel int kultant. Għandi kif għamiltlek stqarrija bħal din. Għalfejn għandu jkollok li ċkien dubju. Wara kollox, jiena u inti nħollu norbtu dwar żwieġ tagħna. Jiena ma tlekx li għandi xi dubju, ma xorta waħda kien ħoss. U ħanajlek oħra ta' ma nixtieqx li niżżewġu kontra r-rieda tal-ġenituri tiegħek. Jekk isir kif qed tajt inti ġifieri missieri jindaħal bejnietna, jiena u inti nifirdu għal dejjem, dak li tittajt bih. Din żgur mhix ix-xewqa tiegħi effettu li missek tafni aħjar issa. Alla lissa aħjar naqta'ha vik. Għalissa tmem xejn serju. Għal xejn ħanqogħdu norbtu rasna qabel ma naqsmuha. Issa mbagħad meta jasal il-waqt naraw x'nagħmlu. Jiena ġajtlek ħadd ma ħajindaħalli. Ħanċempel l-aġent qabel isir aktar ħin. Din is-sena lejn l-Awstrija mmur. Hemm għadna qatt ma mur. Sejjer tajjeb inti għaraf tal-ħajja? Ngħid għalija s-safar ma niblu ma xejn. Jiena marit nintrabat ma ebda tfajla. Imma allura waħdek tmur. Mela. Isbaħ minn waħdek min ikun bħali ma ssibx, għax ma jkollokx min jindaħallek. Jekk joġobni postu jfettil li rid nibqa' ma jdejjaqni ħadd. Darba mort ma wieħed. Inti tafu lil Peter Bellucci. Tgħidx kemm illi tikajna jiena hu. Ma jogħġbu xejn jiddejjaq kullum kien. Minn dikinhar tajta li fejn immur waħdi. Ma nafx, ngħid għalija li kien nkun waħdi naħseb kont niddejjaq. Imma jien mod ieħor, meta wieħed ikun qed iħejja żwieġ, ma tistax berbaq flus fis-safar. Naqbel miegħek mela ma naqbilx, imma żwieġ ma joħġ għalija. Ħsiebi biss biex insiefer u nixxala. Tpejjeb? Grazzi, issa inni aktar minn xahar li tajtom, iddeċidejt li ma npejjibx iżjed. Jien kelli bżonn nagħmel bħalek, kieku tliet darbiet insiefer. Ma ċempilkewx, ma nsejt għadha d-dimma kellu. Inti tiġi miegħi. Mela le, meta sejjer fil-għodu jgħid fil-għaxija. Flaxija, inti tkun tista' tiġi miegħi dak il-ħin u xejn. Il-bira ma tajt minn miegħek ċek daħlet beti fl-uffiċċju tiegħi. U qalt li hemm xi biċċar tajba r-rabat. U sejda mhux qed jitlob ħafna flus. Ir-rabat. Ma ngħid allura rabat fejn kif għadhom ma ħadfux, li ma naħal, li ma parti tar-rabat. F'ximkien lejn nigret qalet naħseb xi erja ġdida jien. L-aħjar ħaġa mmorru naraw, ma nitrifu xejn b'daqshekk hux. Ara takwista xi iżjed informazzjoni fuqha jien naf it-telefon number ta' sit l-alqa hux. Ara Patriġwan. Kif Patriġwan? Mhux ħażin. Din ifett tara dik li bosta drabi kellimtek dwar. Proset fik, minn taxmar, taf tażilhom it-tfajliet. Allura fejn sejjer sabiħ dolun? Ġej mill-Furjana, mort sal-Kurja. Kun nar ta' sib nidħol sal-belt jien biex nixxi bżonnijiet ta' finti jiena m'għandix mara biex toħad l-ħsieb. Allura, intom kif intom? Meta ħad iż-żewġu? Ħadba għandna fader laqqas darat manna.
Illum laqqasek frit ma tista' taġġi f'daw l-affarijiet. Id-djar huma skarsu wisq. Issa kombinazzjoni konna qegħdin nitkellmu fuq biċċar. Ta' għandi appuntament ma' Sida, forsi fl-aħħar inħawduha. U meta nkunu wasalna biex niżżewġu, inti l-ewwel wieħed li ħadd tkun tafta għax jiena u vett lilek biss iridu minn niżżewġna u x'hekk kifet. Ekku, Viktor dejjem urini di xewqa. Hemm issa għandna la qegħdin hekk u x'naqmu ndew xi ħaġa flimkien. Ara le, Malta qatt ma rifjutatna. Ma nimxew Veru, xortina titkun. Into ġobni dil-lerja, ġi tajt Vik. Jiena minnaħtija laqwa li taġob lilek. Dawn inħawi minn dejjem kienu joltubni. Dawn in-naħat hawn fejn wieħed imur passiġġjat hekk fil-kampanja. Ħares ifet, sem dak ir-raġel. Ħammu nara nistaqsix forsi jaf ta' minnu hawnhekk, forsi jaf minnu s-sit. Allora, xi kemm il-tomna fiha di sur Pawl? Ara dik fija 3 qasab u nofs faċċuta b'100 pied font. Imma kif ġojetlek ma nistax intik risposta qabel ma jiġu jkellmuni dawk l-Ingliżi. Allura meta se tkun taf? Suppost kellem jiġu jkellmuni nhar it-tlieta. Fil-każ ħallu n-numru tat-telefon. U nċempli l-kemm jien, tajjeb hekk? Famuż. Isma' inti m'għandekx xi biċċa oħra barra din. U kelli sur grima, imma kellha talqu. Inti fil-każ taf x'nagħmlu? Għandi ħabib tiegħi naħdmu fl-imkien. Inkellmu noranza għandu xi biċċa oħra għalikem. X'imkien nirranġolkom żgur. Tajjeb, mela fil-każ ċempilli d-dar, ħantik in-numri. ċempilli għaw tajjeb ara. Tajjeb ħafna, nċempillek. Kombinazzjoni l-bira konna nitkellmu fuq hekk jiena u Viktor. Allora, Viktor daħet il-korf ta' Ġeħova. Dik għada żgħira. Għada żgħira. Mela tista' ma' 17 sena? Se talaqhom. Allora ta' 17 sena kieku tassew kienet soda fil-fidi ma kienx tirribella. Ara ma jien ma nistax nirrispondik fuq dil-ħaġa, dik affari tagħhom. Wara kollox jien ma jimportanix jagħmlu l-oħrajn, jien minn Viktor biss importani. Sa tiżbalja anke int. In-nisrani jifet m'għandux jaħseb issa rasu, ma tistax tajtu iva laqwa l-insalva jien. Aħna fidmi li nagħmlu kull ma nistgħu biex insalvaw l-irruħ l-oħra. Allora x'tippretendi li nagħmel? Li mur fuq biss il-Viktor ngħidlu biex joħroġ mis-setta li daħal fiha? Lejli mhux dan irrid ngħid. Inti bħala kattolika ma tistax tiġi taqgħu mill-kumplament tal-familja tiegħu. Issa jekk Viktor jitħajjar jagħmel bħal kumplament tal-familja. Inti tibqa' tħobbu ta' sali tiżżewġu. Inta fax titkellem hekk għax inti l-Viktor ma tafux kif nafu jien. Dak tgħix kemm ħada kontra missieru mħabba dak li għamel. Ara, mela intaw li vet. Mer kellu ċempel li l-ċifri ċempel? Iva, ċempel xi 5 minuti wara li ħriġ tint. Għalhekk il-lejla meta tkun tista' mur saċ-ċentru. U bil-ħaq ċempel it-Siju Anton. Għallek id-dal-waqt jiġi għarana. Bil-ħaq. Jina u ġej il-tqajt mon Viktor. Taf li bil-kemm qed tissellem? U ma tafx kemm mistħija dik, u mbagħad minnek għandha ċerta soluzzjoni. Isma' xkull waħda. Jien ħsibta ma rridx issellem. Ma nafx kif rajda. Le, Ted, Pawlini hija mara mistħija, minna hekk. Li kell lest mer? Iva lest, mur bil-daħħajġek u tista' tinżel. Għamlu neħdax lek mifrux. Isma' Vik, kif għajt ma sitlart? Suppost kellha tkellimni. Iva, ma għal xejn ta' xkull ma bad biċċa ittra. Ma rridx iċċaqlab l-ebda mod minn dak il-prezz li tani. Ipprovajt imkien ieħor. Ivet, l-essalet mu toqgħod idgalbu. U evet kieku mhux problema, dik kollha kien xorta li għajt għax tgħidli li interessani biss mill-bib il-ġewwa.
Kieku zewwaq mela m'għandekx inkwiet. Għaw ħafna tfaliet jinsistu li jibqgħu jgħodu fl-istess raħal, Mhux illum pata għamillhom għadux dak iż-żmien, illum ikollok xort issib biċċa li ma tiswix eluf kbar tal-iri. Veru. Għaw s-saħħa f'dal pajjiż. Di li tkun għadek żagħżugħ ħossib ruħek m'għaddas fid-dejn, kbira wisq, Imma x'tagħmel pa hekk sejra d-dinja. Il-qawwi jgħidlek li il-mimlija qatt ma ħasbet dik vojta. U hekk hu. Isma', Teddy kif inhu, jieli ma narax. U Teddy mhux dejjem imħabbat jekk ma jkunx ix-xogħol tiegħu jkun ix-xogħol li qabdu jagħmel il-kappillan dejjem. Sabu tajjeb għażin u l-kappillan. Meta ma tkunx il-parroċċa għandu dak il-grupp tal-karizmatiċi, dak jieħodlu ħafna ħin pa. U dal-grupp isidhom qabel qatt ma kien hawn daw. Forsi għax qabel ma kienx hemm bżonnhom għalhekk naħseb. Għaliex waqaf. Kompli vi. U ma tafx għaliex waqaft. Jekk qabel ma kienx hawn dal-gruppi sinjal li s-setet li għandna llum ma kinux jeżistu. Isma' jekk qed tgħid għalina tal-Ġeħova għandek żball. Ir-reliġjon tagħna hija l-unika waħda li twaslek fis-Santa Talla u daqshekk. Ara nutli pa noqgħdu nitkellmu fuq hekk għax taftek li qatt ma ħanaqblu fuq. Ma naqblux għax inti rasek jibsa, ma taf li sewwa qed ngħidlek. Ara jiena ħallejtek għax suppost ġaqgħet antivett. Selli għalihom. Inselvik. Diskantani ta' li kwa nitkellem ma' xi ħaġa komuni kien iġibni xi dubbi. Imma ma rajt jien. Fil-Brażil fejn naħdem jien, tara kemm trid minn dawn l-affarijiet. Imma f'Malta qatt ma kont nemmen li għadaw nisexu f'ċirkostanzi. Jiena m'iniex isiru li ma xorta waħda nixtieq nagħmel dak kollu possibbli biex ngħin dak li jkun. X'għandi ħabel patriġman. U m'għandhom bżonn 5 sodod. Ara x'tista' tagħmel, u mbagħad jasilni waħda sal-kunvent, forsi issib xi ħaġa tiegħek li jkun ukoll interessat li jimkien il-kawża ġusta. Inta għadek żejra wis tessa biex tuħu dawn l-affarijiet bis-serjetà. Ara skun jaf missierek. Għallem ħabba memx età ma wara kollox jien għandi kważi 17-il sena. Twani huwa żagħżugħ serju u lili jħobbni ħafna. Wajma, il-ġuventur mhux kollek jgħidu. U x'jagħmel da? Għandhom pek? Mela x'inhu? Dak dal-waqt jilħaq spiżjar? Spiżjarek? Spiżjar kieku tajjeb. Ikollu paga tajba dak. Ara x'jgħidlek? Les jiġi kellem il-papa. Sis għadna ma tkellimniex dwar hekk, imma mill-mod li jitkellem mal-art intebaħ li huwa sinċir fi kliemu. Issa ara ma nafx qbad ngħidlek ruħi. Ara il-papa jħollu jorbot issa. Ħadd pjaċir li tkellimna ma kuntilni ħafna biex niftaħ qalbi miegħek, issa l-missier ikellmu int. L-aħjar nċemplu għat-tabib, issa da fil-ħodu nċemplu x-xogħol ukoll. U le ma ħalli nara kif nisbaħ, aħjar ma nfarriġ mill-uffiċċju bħalissa ħafna xogħol. Iddaħħaqni int, mela xogħol jiġi qabel saħtek, jekk ma tiflax ma tiflax. Naħseb li kulħadd bħalek jagħmel. U le ma inti fimni ħażin, aħjar immur ix-xogħol, is-sikli f'aħjar nħalli ħal meta ma nkun ma niflax sew. Kellhom bżonn inħaddimha kollha bħalek, donu l-saqaf tad-dar ser jaqa' fuqek ifett. Inti għandek raġuni, ma ma tafx ġifieri. X'ma nafx, għajdli x'ma nafx. Jekk jiena nfalli xogħol insib turrun xogħol jistennini imbagħad. Ajma, imma inti taħseb li xi ħadd ħajamillek xogħolok. Jien dak li rid tinfisser. Iskemmu sewwa hekk, allura jekk timrat fit-tu, ix-xogħol jibqa' wieqaf. U le dek bat każ ieħor, dak imbagħad hemm il-prinċipal u jqassam ix-xogħol hu. 3 tim oħra evett u tasal oħtok. Iva veru. Kemm ilha l-Ingilterra issa? Sena u nofs. Lanqas irid nemmel li tiġi għal ftit żmien u terġa' tħallina. Isma' Alexia qatt ma ratu l-Victor u x'ma. Meta telqet għall-kors, int kont għadek tinnamra miegħu kuntattli. Għanda rasa tal-ġebel, tkun ma tiflax u tara sejra l-uffiċċju. Mela xinu, kellha bżonn il-ħaddiema tal-gvern kollha bħala. Il-bira stess. Qalet li ħasset u ġieħ taħt sidirha u xorta marret. U żgur ukoll. Taf x'naf li t-tfal tal-lum ma tfhimhomx. Mer, jiena. Se jkolli nħallik stella x'wasal Teddy. Meta jiġi bil-mamur, dejjem isibni fuq it-telefon. Saħħa Stella. Sajjad sabiħ? Torta tal-laħam. Mhux hekk għatlek li se nagħmel il-bieraħ? Ħammu naħseb daqsxejn idejja. Sadar it-tant ilħaq restili. Hello, min hemm? Issa du kif jasal sur kappillan, ħan insejjaħlu. Mela għidli.
Kollu sew. Ħalli fidejja issa nkellmu jiena. Ciao. U le ma jimpurtax sul kappillan. Teddy! Teddy! Nara biċċa fuq il-missjoni. M'għandekx idea pa' meta tara dak il-faqar kollu kif tasal biex tajt li kemm aħna sinjuri kbar hawn Malta. Min għalek li le? Ħdej pajjiżi oħra aħna ma nħossna xejn. Kieku mawġin il-firda politika, Malta ġenna xejkna. Imma allura l-firda fost il-poplu Malti minn dejjem ta' teżisti paħed. U insomma, il-poplu Malti minn dejjem xi ftit jew eski maqsum. U ta' din il-pika, ta' din il-firda jien il-Knisja Kattolika nagħti tort. Waqalas. Waqalas xejn. Din hija l-verità. Xieġi fil-firda, f'nitfa tara ħalli minnu għanna bosta, Dak li zomma dak il-qadis u l-ħal zomma liħor. Għalix fl-ħar xkejk għandu jkun hemm żejt festi. U min jaħteta da, jekk mhux il-Knisja, ħallina pa ħallina. Inti taf li hawn familji sħaħ ma jitkellmux imħabba din il-misħu ta' pika tal-qaddisin jew issejħulhom intom qaddisin. Ivallu għax ittu jagħmel ċi Sofja, jaqbad festa minnhom u jneħħiha hekk kull ħalli għandha f'Malta għodex, hekk ittu jsir allura. Mela x'inhu? Il-festi li nagħmluh il-Maltin huma festi xejn Italija, dak anke l-pagani kienu jagħmluhom. Dak jiġifieri tara biċċa bniedem jadura satwa tal-karta pesta. Din mhix idolatija sejra int, Sa fejna fjadna qatt ma nagħti xi ħadd jadura xi satwa tal-karta pesta kif qed tajt inti dan jitloba iva forsi, imma mhux jadura, naduraw il-Alla biss u inti tafu tajjeb għax minn dejjem hekk kallim. Da xajjatu, iskom qed tiġġieldu sa. Mhux tassewi mele sewa magħruf, konna qegħdin nitkellmu fuq il-festa tal-qaddisin suppost. Il-poplu Malti dejjem kien maqsum fi tlieta, jew fuq il-festi, jew fuq il-ħajja soċjali, inkella fuq il-politika. U daħat ma jista' jmel jafik, laqasin. Ma nafx jien. Imma jien naf. Il-kbarat dejjem jekk kien jaqblilhom li jżommu l-poplu imkeskel għal xulxin, mifrudin. U da taf għaliex? Taf għaliex jew ma tafx. Biex ħadd ma jinduna bil-ħajja komda paxxuta li jkunu qed jgħixu huma u tiftaħ l-iskodba u għamilli pjaċir fik. Sewa qed jgħidlek missierek Vik. Inta dek żejr biex intebaħ b'dan. Hom illum, il-poplu mhux ukoll jinsab maqsum. Hom minn din ċetta ta' qoddimna. Laqas ħar sewwiċċi ma tritasi par kemm kellimni u dan taf għaliex għax ma noqgħodx ngħid kontra dik u kontra l-oħra magħha, basta tmur titqarbem kuljum tgħid u tiftaħar. Għandha xqat tikkabbar ukoll. Inti għalek l-istess uffiċċju bej. Iva, imma bħalissa ninsab imdejjaq sal-ponta ta' Mnieri. Għandna prinċipal ġdid u tajt kemm buqqa brodu. Issa ilek hemm int. Kważi 6 snin. Dejjem ġo l-istess uffiċċju. Qabel konna ħjar, issa wisq sikkatura. Għandek raġun qed tiddieq taħdem hekk, jekk tista' dabbar rasek. Huwa jiena dak li qed nipprova nagħmel tibżax. Allura, kontu sibtu Darja. U ħallini, għax dal-aħħar ġat biċċa tinkiteb. Jaqgħu. Dal-aħħar wasset oħt la rusa mill-Londra. Ejna mort magħhom l-airport biex nilqaħħa. U kif tfaċċat eħsat. Għax qabel kont ninnamra magħha qabel qatt ma' Ivetti. Tajba wkoll din. Titta kif qalna dak il-ħin, inħarsu lejn xulxin. Ma nafx kif ħadd manduna bil-mossi li għamilna. Xtaqt l-arti blan. Taf kemm li nistanna dan il-waqt Ivet. Min jisimak jaħseb li inna ma niltaqgħux iż-żmien twil, mhux il-bira kont miegħi fl-uffiċċju. Minn daqshekk għandek raġun. Imma hemmhekk minħabba sħabna qatt ma stajt inkellmek. Possibbli li qatt ma nbaħt. Biex xitni l-intepa ġef. Bil-ġibda kbira għandi lejk Ivet. Inni daw l-aħħar sena u nofs nissielet mien nifsi. Qatt ma kelli l-koraġġ li nkellmek dwar dan. Issa la ġejna f'dan se jkolli ngħidlek. Jiena ġieli ntbaħt bil-mod kif tħares lejja u kif timxi miegħi, imma se jkolli niddiżappuntak.
Qatt li jiena qatt meċċej xogħol jiena rusa. Allura kif ħadd ma xejn? Inti bħali taf li l-unika tfajla li hemm fl-uffiċċju u rari nitkellem fuq l-affarijiet personali tiegħi. Missa aħjar tħallini waħdi għax daqt niltaqa' ma' Viktor. Imma xorta waħda nirringrazzjak tal-istima kbira li għandek lejja. Nittama li dalli jedna jibqa' bejnietna. Toqgħodx tinkwita ħadd ma jkun jaf. Robsur, hej, li kelli narġa' narak fik. Kif qed titkellem isek m'intix tieħu pjaċir qed terġi' tarani? Allura trid tgħidli li inti u vet qatt ma tkellimtu fuq. Qatt ma semmitni miegħek. U le, ġieli tkellimna li għandu oħta qed tistudja Londra, imma qatt mit-sena ma bsart li inti l-istess Alexia. Alexia mhux waħda bissa. Din ħaġa bil-kemm titwemmen, imma vera Veru tassew kombinazzjoni. Allura fejn? U kif int qajt moħħti? Kienet il-ġimgħa kbira. Meta kien kont mort nara l-fari taħal qormi. U hemmhekk rajt l-ewwel darba lil oħtok, flimkien mal-ħabiba tagħha Margaret. Dak il-ħin niftakar konna qrib xulxin nitkellmu fuq dawk il-vari bibliċi li konna qegħdin naraw. Meta ma tafx inti kelma ġib l-oħra, u niftakar bqajna dik il-lejla kollha flimkien. Wara wassalthom sal-karozzi tal-linja tar-raħal tagħkom. Ma qabel tajna kelma li xulxin li l-għada kellna nerġgħu nintaqgħu flimkien. Mal dak il-alla, għajna flimkien ux. Ma nafx kif qatt ma ntaħtis. Għax dan il-kuljum. U r-raħal kienu jaqblu miegħi mhux Iva, ma tinsix li dak iż-żmien tkun qed tgħix ma' tsitek fiż-żejtun. U jekk kont qed li inti missiġġi u imorara forsi darba biss kont qedli. Sali jemmem. Allura li l-oħti tħobba tassew. Da żgur li nħobba mela kieku kont se nitarrasa. Isma', inti kemm beħsibek iddumaw Malta? Mistax. Għaliex? Le, sempliċement staqsejtek, kurzità. Isma' inti allura li vet beħsibek tgħidilha b'kollox? Dwar xiex? Tajba din u dwar din il-ħaġa li jiena u inti konna ninnamraw flimkien qabel ma ntqajt magħha. M'għandix għalfejn jidher li jien? Naqbel miegħek. Jiena staqsejtek biex inkun noqgħod attent u taf inti. Iġri nitlaq lura, għaġbajta. Veru, għaliex bajt. Jiena kont qed naħseb li qed timmissihom ħafna lil Tadda. Jiena ma tlekx li dejaqt imħabba fihom dik. Xbajt, il-ħajja hemm ferm aħjar minn hawn. Jew għandek xi boyfriend u qed timmissjah, jiena naħseb għalhekk. Hux għalhekk, hux għalhekk qed tidħal. Ta' daqs mistallejja, u x'hekk jgħidu. Mhux aħjar tħallas kafejjien. Għal daqshekk, waiter. Grazzi. Sewolek, sinjura. Xtaqna kemm ftit. Xiex? Dwar ir-reliġjon. Jaqgħu intom ta' Ġeħova? Iva. Jiddispjaċini m'iniex interessata. Iva, sinjur, ħa nispjega li waħda sejra, ta'? Jiddispjaċini kont ħilġa. Ma fiex ċans. Nġib l drinki. Sorry, miss. Sorry. Ivet. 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 Oj, ħalli għamil. Ħalli! Johnny, ħalli! Johnny! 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 Shut up, stop it! Johnny, ħalli! Johnny!
Scusi, mister, għandek liberu xan, xaqtin kelmek ftit. Fuqiex, wasset is-sartna talla, u nxfiq inti tkun l-ewwel wieħed qed tisma' x'għandi xi ngħid. Idħol. Grazzi. Ara ma tħallix tmur l-uffiċċju jekk ma tiflaħx. Ngħidilha jien, imma dik kultant għandha rasa tal-ġebel. Titkom marida mejta biex tfalli. Marret għandi tabil? Le għax qalet li ħassi taħjar. Jiena kollu torta sigaretti li tpejjeb nagħti, imma ħadd ma jfehmha. Għal xejn ngħidilha biex ma tpejjibx. La lila u l-ebda tfajl oħra minn dawk li jpejpu. Illum saret moda. Jekk ma tpejjibx, ma la joddu bistramba u tawra l-muntani. U l-oħra l-istess, taf, issa ċumnija. Meta tkun hawn tnittek kull imkien. Alexia fejni? Illum ilha barra minn filgħodu. Qalet li ħarġet ma' waħda mill-ħbieb tagħha. 4 tim oħra u terġa' titlaq. M'hemmx tagħmelux, il-kors tispiċċaħ. Xi kultant ngħid aħjar ma marret tagħmlu xejn dan il-kors. Ma nafx kif sirt nara jien. Donna m'għadix dik Alexia li rabbejna aħna. Lilek għal xejn ngħidlek mer. Illum id-dinja ma dik li kienet. U mbagħad Londra min jaf x'taħ widem. Naqbis ħaġa oħra tgħid. Sabit nistella l-mara tal-ħajjat, mistaġ kemm qed jirsisti salvu għal tal-Ġehova. Biex ngħidlek anke li qalu li xi ħaġa. U meta niftakar f'dar kliem, tgħidx kemm jaqbad li dwejjak. U ħallik midwejja, aħna x'torta għandna, ħallihom jagħmlu li jridu. Li kellestni. Dan waqtek. Hello. Għajni. ċuċata se jkollok is-sifer inti, għax ma teqpax hawn. Ma nistax, u laqas kieku. Għaliex, mela xbajt Malta? U sal-ponta ta' Mnieri. Jien jidilli mawx fejtu ħubat stajjeb hawn. Min għalik, trid nieħdok issa. Fejn? Inti trid tiġi l-bija ħalli kollox fidejja. Immorru xirid ikun forsi fl-aħħar ninsa dwejaq l-għandi. Sabiħ dan kien, kemm jogħġobni jaħdem Martis. Kemm xi jaħu ukoll? Oh, mela aħna biex jaħna. Dak li ftakru kif ġej jaħdem il-films. Għadha sejjer il-Berted. Mhux ċaħdem. Għadha minn tiegħek magħhom biex flaxna mmorru flimkien. Insejt. Jiena tira norqod ta' xajjejt. Innejli tajjeb. Hello. Min int? Viva. Jienu. Kif? Dik binti. X'ġara għajli? Kollu sew. Iva, kollu sew. Issa neġu dal-waqt għammek aħna, u rajtu naf da xej ċansa. U rajtu paċenzja, għasna bxarbat namel. Għandek raġun. Ġejjin dal-waqt, ġejjin. X'ġara, minn ċempel, għal minn għandik binti. Alexi kienet ma xaħat fil-karozza. U kollu xiftit, għal-istar. Poġ bil-eda, kalma naqra, jibaħ, tibbanek jax. Mur bil-defti, mur bil-defti. Ted, ma naħsibx se nkun nista' niġi miegħek. Għandi uġeħ kbir fuq qalbi. Mela ħaġġa fil-libert. Kalma naqra, jiba. Hello, Salvo. Teddy jena. Ifettu Victor, jem edin?
Għax għadhom kemm ċempluna mill-lassa. Alexia kellet accident bil-karozza. Customs can even check it if they want to. ċara sar. There's an approval inside for 36 hours. That's up to your guy on the boat. 7 o'clock tomorrow night on the East Dock. How are you planning to beat security? Well, I've got an 18-minute window. 18 minutes and your company catches up on 10 years of research. Għax Mary ħassa ħażin. U ma stax il-mur nħallija waħedha u xek. Kollu sew. Mela nibqa' nistenni kaw. All right, sar, ma bene. Għadilek xi ftit. Għandek tajt, il-ħin kollu għaddejn biex xogħla u m'għandhomx waqfin. Dor wallahi ma kienx hekk daqs ta' nies. Jien m'iniex tajjeb ta' daqsxejn u jħossna ħażin. Iva kemm sejdew ma fuq, għandi 7 sens kemm nara. Taf ilhom aktar minn sija, ma somma da mhux xogħol tal-ħaġa u. X'ġara? Għandek xi ħaġa? Ħablet it-tifla bil-karozza Alexia. Inti tafa patruġax. Alexia. Da żgur li nafa. Dik mhux li kienet kanta fil-kort tal-parroċċa fejn kont qabel. Indra kollha kemm hi. Minnu li hawn miegħek? Missi li sa t-tifla l-oħra rajt. Allura x'qalulek? Rajt inti? Le ma rajtix għadha fuq l-operazzjoni. Seħħan kolli ħallik. Tuħsib għadha mfdawlilha. Il-paċi miegħek patruġax. Bire. Ħa ma ixrob. Kem dawn mhux? Dawn mhux affarijiet tal-għaġla, jekk ikun hemm it-tabib ma jħallihomx jidħlu. Għal xejn kont ngħidilha jien biex toqgħod attenta ma' min tirkeb. Dik għandha rasa tal-ġebel minn dejjem hekk kienet. Issa nuti li toqgħod inkwita ruħek iżejjed men. Inti għandek bżonn tikkalma kemm tista' għal ġittijek stess. Issa nuti li toqgħod tikbi ma qabel ma nkunu nafu x'ġara. Hello, min hemm? Hello, is Alexia there, please? Oh, I'm afraid I have to give you a bad news. Alexia is in hospital. She had an accident. What? A car accident. If you leave me your telephone number, I could contact you later. Okay. Bye for now. Thanks. Min kien dak? U għaliex kellimt bl-Ingliż? ċertu għed David, meta staqsejtu minnu għalli li hu l-boyfriend ta' Alexia. Għax għatlu x'ġara? Allura xitni nagħmel ma. Ngħidlek issew ħasadni għaskont nafsa naqbad ngħidlu. B'daqshekk m'għamlet xejn ħażin taf. Imma kemm serdu ma jiġu bil-fors li kollet gravi dik. Imma ħares kulħadd jagħmel bħalek, xi kultant ma nafx kif inti ġib id-dinja fit-tarf wisq. Da żgur dik mhux bintek, għalhekk inti tranquill. Isma' l-oħra x'tgħidlek taħseb li Viktor mhux ukoll inkwetant bħalna? L-ommok ma tix torta Elvet. Min jaf bħalissa x'nu għaddej minn moħħa. ġbajt hawn ġew, ma kienx mument li ġejt Malta. Toqgħod waħal xejn f'Malta. Kemm kont il-nwissik biex toqgħod attent, Alexia? Issa mhux il-waqt li toqgħodu targumentaw bejnietkom. Aħjar tirringrazzja l-Alla li qbajt ħajja. Mura ra xinnieħu b'daqshekk aħjar mit-tuħlis. Mura bsora lik, hej. Ta' ma x'qed titkellem hekk. Hekk rabbejtek jien. X'innieħu minn ħajja. Studju aktar studju bla nifs. Proset, hej, din qatt ma stennejta minn għandek. Murġib il-papa jisimak titkellem hekk. X'għamiltu ċempiltu l-Ingilterra biex tiffurmawhom? Iva, la da stess ċempel il-papa. Dakinhar tal-inċident ċempillek David ukoll. Iva? X'etlu? Ngħidlek issew ħasadni, tgħix kemm kont imħawda, konniex hemm ma nafu x'ġara aħna. Imma tlu l-weġġajt? Da żgur, dak li naqqas kont naf se naqbad ngħidlu, imma ma kellha ħażin fuqha u ta' fint. Kif kellu jarġaj ċempel dikinhar? Kif bajtu allura? Kellu jarġaj ċempel? Le tlabtu t-telefon. Dak il ħinek ħsibta. Fil-faġġa ċempiltu biex ngħidlu kif għaddejt. Indom 30 tafkom kaxin. Ħallina minnek kifet ġejja. Għaw il-kafe Ted, għadu jaħraq. Mela dak il-television bla sound. Għax konna qed nitkellmu fuq Viktor. Fuq ix, x'ġara? Propjament mhux fuq Viktor konna qed nitkellmu ma fuq hom missieru. Naturalment fuq dak li nitkellmu aħna s-soltu, u xek? Iva, għandu ridnu li femti jien jew le? Ħadd ma qallek li le, imma femtek mhux bil-fors li hija tajba pa. Le? U stagli għaliex biex tajba? Għax jiena u Viktor m'għandniex naqsmu mal-ġenituri tiegħu. Ħadd lanqas id m'għandek id-dritt tindaħlilhom kif jgħixu.
Għara kollox jekk iddeċidew li tilqu r-reliġjoni Kattolika biex iħaddu ta' Ġehova, bil-fors li għandhom ir-raġunijiet tagħhom. Ħallina minnek Ivet, x'raġuni huma li qed issemmi? Ma nafx, dawk huma biss jafuhom, imma ħadd m'għandu dritt li jindaħlilhom. Ivet, inti qed titkellem hekk għax hekk jaqbillek. Mill-bqija taf biżżejjed il-papa sewwa qed jgħidlek. Sew lili, kif ukoll il-Viktor ma jinteressanix fuq ix-jemnu, wara kollox kull min iħaddem dik is-setta ma jfissirx li hu miġnun. U biżżejjed taf x'intajt Ivet. Ma nagħmlux mod li intu koll li taħt fuq. Daw l-affarijiet min qed jgħidhomlok. Viktor jaqgħu. Viktor xejn, dak nisrani aktar minna l-koll. X'kull waħda wkoll qatt f'100 sena ma kont nistenna lil binti taj klim bħal da minn fomma. Illum ma tittiskanta b'xejn. Ngħid għalija jien ukoll qatt ma smajta titkellem hekk. Allura ma xidrilek, tajba qiegħda? Iva jixaqlek ħafna dattu. Issa ftakar xettlek. Iddux ħafna biex il-missierek ma ntuħ xejn. Imma ma possibbli li ma tafux li llum iż-żminijiet bidlu. Ut minn sħabi li jmorru d-diskos u ma joħorġux minn hemm qabel nofs il-lejl. Naf, mela ma nafx. Imma dawn inti tsejħrom tfajlit serji. Taħseb li nkun nista' mitrasi fuq il-mħadda meta niftakar li inti għadek barra? Jiena minix qed ngħidlek li se nagħmel bħalhom, jista' jekk inkun għaf l-10 u nofs mhux tajjeb. Tajjeb, għar issa l-missierek inkellmu jien. Għarek ma ħadx kollox. Fejżjera sabiħ tess? Ħejġa ftit ma' sħabi, ħammur issa x'sar il-ħin. Għawżajta biex ma tlumx? Ejja ħaġa li ċeħsibni li m'għandix konta binti? Jien ma tlekx hekk. Saqsejtek bi safżajtix biex ma tiddawax, taf tajt ma naħux bost jien. Iva, imma ħares ħanilek ħaġa salf, aħna wkoll għandna bżonn irħu ftit. Kif qalet Tessa, illum id-dinja tbidlet. M'għadux dak iż-żmien li tfajli titlu fit-8 nofs. Lu qed tgħid li għandna ħalluha tagħmel li trid, dan li tittajt? Dan li tittajt? U lejna mhux hekk qed ngħidlek, imma billi tidħol fl-10 nofs, issa taqa' d-dinja? Tafra minn qiegħda toħroġ. Naf, mela ma nafx. Tessa fetet qalbami u għad li kollox dwar iż-żagħżugħ li qed tkellem. Allura jekk kif ma nafx jew. Mhux qed ngħidlek issa. Ma tafx kemm iftaf titkliem dik. Qalt li ma aħjar tgħidlu inti l-missieri dwar Twani. Twani jismu. Ma min jaħdem mal-awżiljarji. U dan l-awżiljarji x'ikunu? Għandek tkun taf li da Twani daqt isir spiżjar. Jidilli l-ispiżjar huwa ġob tajjeb, x'idillek salf. Spiżjar? Dażur li dib spiżjar professjoni, paw. Teġ kemm hu tifel tajjeb ta' qalet, wieħed minn dawk iż-żgħażagħ seri u tal-affari tagħhom. Inħossok salaħt li moħħi ta'. Għadlek minn fejn hu minn hawn stess? Le mhux minn hawn, joqgħod il-belt. Għandu missieru mejjed u għandu xerba ħutu oħra, kollha tal-iskola ta'. Għamil ftit tedrik. Mela le. Issa kalla jrita da toħroġ minna. Fid-disna fil-għodu nġu għalik. Iżda baqa li xarriħor din s-siq marruta. Imma xie tittamel binti, mux aħjar hekk inkellar. Sajt weġġajt aktar minn hekk. Jiena ma nafx kif ma mittux it-tnej bil-mod li kienet mafġar karozza. Kienu kun aħjar li mittax kont neħlis darba l-dejjem. Da minn fuq tirringrazzi l-għadda neħlis jek minn ħaq il-mewt. Kemm mintu minn grati z-zaza tal-lum. Tara, xħat issa. Mela jien ma nistax ngħidak li nħossu xejn. Il-papa bil-fors li għandu raġun. Mux jien naf xinħoss? U tfajla bħali, kif għandek tajt li aħjar tmut? Mela tassewx bad minn ħajtek? Intom ma tistawx tifmu. Intkom għandkom moħkom għallu. Iż-żgħażagħ ma tistawx tifmu. Ara jiena sejra ħalli nara fejn mar il-papa. Ara Viktor, kif għandna Viktor? Dara rajt. Mhux ħażin. Ġejt inkellmek fuq dawk is-sodot li tkellimna fuqhom. Ajva, x'għamilna? Blajnuna ta' wieħed minn sħabi sirt naf negozjant li jbieħhom u qalli li lest li jagħtihomlok. Proset Vik, Alla jkun jafulek għal dak li għamilt. Xtaqt inkellmek ftit. Dal-aħħar iħossni mħawwad. Inħoss bħal gwerra ġo fija. Jiena dejjem lest ninsimek, missa ara ejja miegħi. Imma inti għandek raġun titħawwad Vik. Ma kammelek tħossa dil ħaġa. Inni aktar minn xarejn issa.
Niftakar darba qiegħed nara t-television u beda jġib fuq il-missjonarju fil-Afrika. Dakinhar nimħawwet. Imma inti għadek għarus u xek. Iva, imma minna li jħoss li marrit l-vokazzjoni għal żwieġ. Ma nafx kif ħanaqbad ngħid l-arusa b'dak li qed inħoss. Nammetti, din mis-sitwazzjoni faċli. Immissa jeħtieġlek titlob ħafna l-Ispiritu Santu ħalli illuminak x'għandek tagħmel. Inwedek li llum stess jien nitlob għalik. Lill-ġenituri tiegħek semmejtilhom xi ħaġa. Le, ma huma missieri ftit li xejn niftaħħalni. Naħseb inti ma tafx Patri John. Imma l-ġenituri tiegħi telqu reliġjon Kattolika biex ingħaqdu ma' tal-Ġehovah. Qed nifhmek Vik. Tibżax, għamel kuraġġ. Alla mhux sensi. Jiena naf żgur li għinek fit-taħbila tinsab fiha. Grazzi. Grazzi ħafna Patri John. Ara hawnhekk għandek il-biljett u bih tista' tiġbor dawk is-sodot li jgħidlek. Grazzi int. U kif qedlek, jien ukoll se nitlob għalik il-lejla. Fil-fema tiegħi ħana bad ma ftit l-isptar. Hemmhekk isiru t-testijiet meħtieġa. Jekk hemm bżonn ikun. Imma x'taħseb li għandha dot? Qabel ma jsiru t-testijiet ma nista' ngħid xejn. X'qal sew it-tabib Vik? Ivett mhux għal-magħna ma. Xi ġifieri? Fisser ruħek. Ivett għandha kanser. X'waħda din? Ara kif qatt qabel m'għandunat? Ġieli kienet tgħid li għandha uċieħ taħt sidra, ma da ma kienx kontinu. Lina qalula? Dira min? Ivett taf li għandha kanser. Le, sissa doħat ma għalla xejn. Huma qisha waħda minn ġnuna u missira l-istess bħal. Jista' jonqos ibni, għadha fl-aħjar tagħha. Għandek tgħid kull den jieħu bġiet. Ġifieri. Ma fimtekx ma. U mhux għax trid tgħid Vik, mara kellha timrad, aħjar is-sen kellha aktar tard. Kontu tefuq tiżżewġu. U mbagħad hu. Ħafna ntellaw n-niżel biex ngħidlek. Imma qatt ma wasalt. X'tgħidli? Għax qed taħsibha? Xi darba ma smajtek xejn ibni. Ġew fija. Inħoss bħal gwerra qalila. Minni ma nafx naqbad naħli. Kif għatlek ma. Inni xarajn imħasseb. Konaf li nħoss li marret l-vokazzjoni għazwiċ. X'inhi? Din nisbaħ issa? U għaliex ngħidin? M'għandekx tħobba li Ivett. Lanqas naf. Minnaħa ngħid li għadni nħobba. U minnaħa l-oħra għandi ħafna ħsibiet li qed iħawduni. Forsi tfajt tajlik fuq xi tfajla oħra? Le, xejn minn dan. Ġofija qed nisset ix-xewqa li mmur Patri. X'inhi? Mur Patri? Patri! Xkull waħda wkoll? Qed tara fejn qed naħsibha ngħidlek xi jew le. Għax naf li inti ma tifhimnix. Inti suppost suppost inżid tal-koptek tirringrazzja l-Alla li tak din il-grazzja li jibnek. L-uniku iben li għandek sejjer Patri. U ħallina minnek Vik. Laqas tistħi tgħid. Wara dak l-istudju kollu. Wara li missierek ħaddem bil-sinu barra biex jagħmlek avukat. U issa tiġi toħroġ fil-ħmerija. Ħmerija sejħela din li ibnek li temur Patri, Mela fejn tliftu kull sens ta' valur issa. Insejt qabel kemm kont tiġġanni nitlob biex xi darba nsir saċerdot, insejtu dan man. Ara jintlaq il-fuq. Patri. Min jaf la jkun jaf salvu se jagħmel. Ngħid għalija jiena m'għandix tajba biex naqra u nitkellem quddiem dawk il-iskolla. Imma laħasku ħakim bħalek. Isma' jien ukoll ewwel darba li tkellimt ħassib qalbi ħierġa'. Imma mbagħad tibqa' tidra. Tgħidli xejn ti tkun maqtu għalik. Għatax kif ħassejtni dakinhar li qrad Stella u bdiet tqalleb dawk il-fogli. Mur ġib lili minn floka. Il-kappellan qalli li għadha se nofru tal-kollu għal bżonn ta' Ivett. Kellu bżonn. Il-ġimgħa d-dejta suppost kellu jasal dak il-professur Ingliż. Forsi ma tafx kif jasra. L-aħħar li kellimt il-professur Żgħar qalli li Ivett għamlet xi ftit ta' progress. Għattulek damel. Mhux li kien ifittex jasal dak il-professur. Mistaġbi kellu bravu. Xi fuq dak li kemm hemm. Dal-waqt lest tibżax.
Paulina, għamil li ftit tiegħek jogħġbok. X'qalu lek illum, ġierek il-professur? Le ma ġiex, smajt li l-professur sifer malajr. Ma Evet, inti għandek tħossu dak il-ġieħ? Dallejtejx kemm kont miġu, lanqas laqtajn ma. Isma, inti qed titlob għalija bik. Għandek xi dubju? Taħseb li nista' ninsa nitlob għalik? Jien nħoss li m'għandhomx minħallin fik. Marfi qed tajtek, inti qed tagħmel kuraġġ mhux toqgħod tintrema. Meta wieħed jiġġieled il-mat li kollu, ħafna drabi jkunu li jirbaħ. Nixtieq nagħmel kif qed tajt kieku ma l-ħġieħ ma jħallinix. Imma m'għadha ma ġietx illum. Le ma m'għaddux ma tiġi għax qed tistenna l-papa jiġi mix-xogħol. Mżartik wara vet? Le m'għandix aptit. Iva allura ħatibqa' ma tikol xejn? U issa ġib li xi ħaġa l-mama jimina ftit li xejn ikol. Kultant, meta noqgħod naħseb fiha min idu jaqta l-għaġeb. U f'dal whisky ninfex. Kemm li għandha żmien Martu? 29 sena. 3 snin biss ilhom miżżewġin. Għandek raġun, kultant il-ħajja kif l-ismen. Lissa ta' minn ma naraħ dak. Mela tafu. Tamma li, konna l-iskola flimkien meta konna żgħar. Mur inkellmu ħa. Skużi ta' inti Viktor? Ġeri? Fejn kont ġela? Għazbis sinduraj bik? Jiet hawnhekk ma' sieħbi, jimporta kien sejjaħlu? Le, għaxxejn. Tobi, uġi magħna. Dana Tony ħabib tiegħi naħdmu flimkien, Viktor. Għandu fiżjoni pjaċir. Ma nafx kif qed narak Vik. Jgħawġilek xi ħaġa kemm tidher imħawwad. Imħawwad waħda sew ukoll ġen. Għandi l-għarusa marida serjament. Hija sobija, ma rridx niftaħlek pjagien. M'hemmx tagħmelux. Ra, aħjar inbidlu d-diskors għax kombinazzjoni jien u Tony fuq kont qed nitkellmu wkoll fuq il-Mart. Il-Mart ma' ġan minnu. Jien ukoll naf ġifieri. Imma kelli xejja Pawlu ibih is-saħħa, kanser u ma d-dinja l-oħra. Missieri, tant ħadab kbira li żiġġu wara mietu wkoll. Ma ġejx tkellim inti, għazbis kont imbaħt. La jiena mal-ewwel raftek, alla volja għaddew daw is-snin kollha. Allura Vik, fejn qed taħdem? Jien għadni nistudja. Sena oħra u suppost nigradwa ta' avukat. Prosit, jiena minn dejjem hekk nafek, dejjem bil-għaqal int kont. U intom? Intom x'tagħmlu? Aħna mechanics, fil-garax ta' katkuti għedin. Fil-ħimieġ naħdmu, dejjem żuwed. Isma' issa nġibilkom. Le xejn, thank you, konna sejrin aħna. Naf inħossok bellaħtni Vik. Imma da kifek malajr, qatt ma ħassejt xejn qabel. Ma nafx. Lili qatt ma għantlib xejn. Ġiedi kienet tħoss xi wġieħ ħafif, imma dan mhux kulħadd iħossu xi darba jew oħra. Lila qalula x'għandha? Le. Ma tridx li jgħidula. Ma nafx ma tantx qbilt magħha. Għada ftit li xi antipatka ngħidu kif inhi. Taf xi bdejt naħseb il-bieraħ qabel ma mort nolqot. Min jaf dan xi sinjal minn Antalla. Forsi biex li jridni għalih. Temminni li jekk ngħidlek, illi kifet li x'għandi vet, dan naħseb ġie f'moħħi. It-traqat tiegħu aħna ma nifhmuhomx Vik. Ma nafx. Inħossni mħawwa tal-aħħar. Ma nafx fejn ħana terasi. Ma ngħidx li m'għandekx raġun Vik. Missuwa l-waqt li titlob bis-serjetà, ħalli huwa jilluminak x'għandek tagħmel. Nerġu naqbsu fuq ħaġa oħra. X'qalilkom il-professur? Hemm ċans ta' fejqan. ċans hemm. Imma remot ħafna. Il-beraħ bdiet tibki. Konna taf li l-marda jigrafi.
Bdiet titlobni naħfrilha. Meta staqsejta tgħix, għad li għax għamlet wegħda li kemm il-darba tfiqija lesta tgħin lil morda oħrajn bħala. Miskin hu min jipprova jifhem it-traqat tagħna bik. Xejn ma ngħidlek Alexia. Oqgħod bil-għaqal. Ftakar kif inti mdawra bl-ostakli. Le, minix ngħidlek hekk. Ma tippretendix li toqgħod frokna titlob il-ħin kollu. Imma li titlob daqsxejn kuljum. M'hemmx ħażin, anzi, ġid kbir jagħmel. Ftakar foħtok miskina. Pa, issa li sirt naf kollox dwar Ivett. Bissibni nara kif nagħmel u narġa' ninżel Malta. Ma rridx li tiġi nieqsa ma nkun xerġajt rajta. Inti taħsibni li jiena ma nitlobx, imma mhux hekk pa, għax dak li llimtuni jiena ma nsejtux. Sellili għal-mama u berkuni. Kull imbirk Alexia. Tħallinix minn għajna ħabarek. Ciao. Ciao. Inti lest tagħmel dak li se ngħidlek Ted. Mela li għajdit si Anton. Dak li se ngħidlek irid isir bil-kuntentizza ta' Mary wkoll. Mela biex inti ħireġ tsi. Ġin naħsib u xtaqt ngħidulek. Min jaf kieku insifruha lil-Livett. Insifruha? Għala le. Nibatu għal-Ingilterra, hemmhekk jista' jkollha kura wisq aħjar minn hawn. Jiena minn għalija dejjem hekk nisma'hom jgħidu. Intom x'jidrilkom? Ħsibek iġobni tju Anton. Imma ġara, għala waqft, Ted. Naħseb naf xi jrid jgħidlek Teddy. Il-finanzi tsi. Jekk kienu għal daqshekk tinkwitawx, ma nkomx għalfejn tinkwitaw. Għall-ispess naħsib jien. Tinsewx illi Ivett barra li hija l-neputija tiegħi, jien nabad barrinuha wkoll. U dak li ma stajtx nagħtiha dakinhar, ġifieri rigal xieraq, nagħtihu l-llum. M'għandniex irsim biex nirringrazzjawk tsi. ħejġu nofsaħti. Oqgħod attent kif taqsam speċjalment dejn l-università, daqs dak traffiku li jkun hemm. Allura, issa kif tħossok? Aħjar minn l-ewwel. Imma x'jiġri għalek? L-ewwel beżżajtni. Kellek wiċċek abjad karti. Vik, jiena u inti ħbieb antiki. Jekk nista' lest li ngħinek. Int ma tistax tgħinni minn. Ħadd ma jista' jgħinni. Iva mela x'jiġri għalek? Kemm se ġġibha bi kbira? Int għandek raġun titkellem hekk. Għax għadek ma tafx minn xi għaddejjin. Ara kieku titkellem mod ieħor. Jekk ma tgħidlix kif nista' nkun naf. Ħanġiblek ieħor Ben. Waiter. Jiena lilek ma nafekx tixrob hekk.
Ma bħalissa dan jista' jgħinni xi ftit. Kun naf Ben li Yvette marida ħafna. Mhix għall-magħna. X'għandha? Kanser. L-aħħar darba li ntqajna ma semmejtli xejn. Ma stajtx ngħidlek. Għax dakinhar ħadd ma kien għadu jaf xejn. Il-ġimgħa l-oħra ħasset uġeħ kbir taħt sidra. Ġabu t-tabib u dam mill-ewwel rida tmur l-isptar għat-testijiet. Wara qalulna li għandha kanser. Hemm minni ma naf sa naqbad ngħidlek Vic. Għamiltu l kafe Pawl? Hawn qiegħed minn tixtaraħ. Ftit nara biex xokka mamma rasi xkull waħda toħroġ biha. X'ħelu sar? X'enu? Minuta, ħin nagħmlu x'enu. Kważi 11 għaliex? Kif għadu ma ġiex Viktor illum? Nafu fejn ikun. Minn banda sventura dak it-tifel? Għax kellha timra tifet. Sar, għadħar issew leħ lil Viktor. Sar qisu kataf. Aħna ma nistgħu nagħmlu xejn dwar hekk. Id-destin bidek. Issa żgur jagħmel dak li qalek tiġi nieqsa. Xi jagħmel? Ma tafx għaliex sar. Ħelli mur patri. Ħażin jagħmelek jagħmelek għax ma nkunx irid naraw hawn iżjed biex tgħidu Pawl. Ara kemm ħellu da. Ma tafx xejn ukoll għax għandi ngħidlu jien. Jien ngħidu tibża taħseb ħanibża minnu lil Viktorija. X'ġara baqala xi ħaġa tgħidli xi ħaġa. X'inhi li qed tgħidli ommok, X'qaltlek ommi? Il-bieraħ inti met li tisir patri, vera jew le? Ta' skolli vera. Isma' fuq da se kont qegħdin tal-kommenta? Imissa tissi tgħidilna dan il-kliem. Insejt kemm għamiltu tajmijiet jien biex inti stajt tidħol l-università, insejtu Davi. Le ma nsejtx, u ma narax fejn tidħol il-mistħi hawnhekk. U kif għattilhom minn hekk lilek ukoll. Intmesek tkun ferħan li ibnek ġitu din il-vokazzjoni. Min jaf kemm hawn ġenituri li min jaf xi jagħtu biex ikollhom xi ħadd minn wliedhom li mur patri. Jagħmlu li jridu. Ngħid għalija jien qatt ma kelli dik ix-xewqa. Wara sanaħdek, jekk beħsibek tibqa' b'dan il-ħsieb, aħjar iddabbar rasek, u law, tiġix iżjed. Tibżax hekk isir. Ma lemmu ninsib nikrifret u ma ngħix għal rasi. Ara ma nilkx fejn tmur malaj. Issa dak naraw ħaħna. Vik, tittiku xi ħaġa. Le m'għandix ġuħma. Ma bisax ikun tmur torqod bis-sonku vojt. Ara max, is-sitta ħadd xi ħaġa minn għandhom, tinkwetax. Jiena tilha fuq. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb. Oqgħod rabbi tfal. Oqgħod għamel is-sara kull jum sa nofs il-lejl biex tlaħqu avukat, Ara x'ħadna issa. Iva Mary, kalma ftit. Ma jistax ikun li tibqa' sejra hekk. Taħseb li biss qed tħossa li vet. Taħseb li jien mhux ukoll li nsab mifli dwarha. Issa jeħtieġ li npoġġu t-tama tagħna f'falla u biss li jista' jgħid. Min se tanqala issa? Nara niġi. Għaddi Paulina. Poġġi bil-qelb. Konna sejri l-isptar. Skużawni li ġejt bl-għanom, imma konna fi qrib u għed taħjar niġi narakom. Salvu daqt ikunaw, ma rix il-petrol. Allura, kif intom? U hekk, ma tafx int, aħna wkoll insabu mifnija bid-dulura li vet. Ma naqafx naħseb dwarha. Dik it-tifla se ninqeret warajja jien. Ma nistax insib sabar il-jum kollu nibki. Għandek raġun, ħadd ma jissajlumek. Minna ħal-oħra nħoss, la rruħa da fil-ġisem, dejjem immittama. Il-professur x'qalilkom? Ma għatandix qalbna, għallinna temċan zaħir. Viktor isu ras maqtuwa. Konta xejn m'għandu miskin. Naħseb ġi salvu. Meċ li se nilħaqkom hawn. Iva, fil-fatt konna sejri. U Alexia kif inhi? Ħadtu aħbara. Dik ħadita bi kbira wkoll ja ħasra. Għandha terġa' tiġi ma li tlesti l-eżamijiet. Għaddi, Salv. Salvu qed jgħidli li kienu sejrin ħdejni vet. Allura ħjar tiġu magħna. X'inofrulkom? Xejn. Aħjar immorru.
Għak ma tiġiġ bil-karozza miegħi u ma toqgħodx issuq inti, Ted. Iva, ħalli nagħmlilkom ftit te qabel. U hija se taqla xejn. Tagħmel xejn. Imnalla ġejtu intom għax saftitilu kella waħda fuqha il-ħin kollu tikbi u tixer. Tistortu. Mhux hekk? Ħalla. Taqtax qalbek Paulina, issa dak li kien għadda u mar. Il-mulej Dennis li għafrinna ta' kollox. Kemm konna bolloħud u nazzaren. Li monti kif ġaħedlek, insieħ, x'qallek it-tabib? Tabib ma qtalix qalbi, ħaġa waħda bżani biex ma ħallih jagħmel xejn. U skur, salvu ħadim biżejjed. Mela x'inhu? Sellu li ħafna l-Viktor, dak għażgur li jitlob għalikom kuljum. Sewa jgħidu, kull dan jħodu bġid?
Qed ngħid għal Salvu, Pawlina. Ma ngħidbidilha fehmtu Salvu minn għadditu l-puplesija? Veru, veru, issa fimtek xittajt. Salvu għad ma kellha ħadja l-ħażin, il-bambin ħambu. Min jaf kemm Viktor jitlob għalihom u għadu jitlob. ħalu f'talla qed neħħillu b'tobbi. Għatina l-paċi. Salf, kull pinna li. Waħda l-lejla, Hello? Minne? Vik, kif inti ibni tajjeb? Issa mux ħażin. Iva, għandek spiċċajna Rosario. Għawni eħdejja l-papa. Eħer xevejta. Għawra kombinazzjoni l-lum kont qed niktiblek. Kulħadd tajjeb. Ħajkelmek naqra l-papa. Hawn kelmu sal. Hello, Vic. Kif inti? Nekku ma peċi nisimak tajt. Ne, għalija tinkweta xwek. Kemmilu tani dak l-attak, il-tabib ma li din għamil xej. Emma xej, ta' xunu xej? Xej. Inġej li zgħaw nos fil-sodda. Imma ma toħu paċenza bija. Mi fejn iċempen, vi? Marina, kemmu l-bot. Ta' fett nisamak ċad isakjeta umana. Ne toħossi, fi. Toħossi. Għala ħtiġa kelma ta' xejn mama. Għawejd libni. Kollu sew. Aħna kull jum nitolbu għalik ta' mut u tkun imbirek. Il-Madonna żomm idea fuqek. Mur fi. Nħobbuk aħna. Ġittes. Ma waslux il-bibtana fader. Le, ma dal-waqt ikunu, taħlilhom qegħdin nistennew fader Matthew. Issa la jaslu, ma tkollux għalfejn tmorru iżadux taħseb. Ma nix ngħidu issa bis-saħħa ta' dawn iż-żewġ soliet li ġejjin, ix-xogħol se jeħfifu jsir ferm aħjar. Kifet?